Merħba. Allura inti bħali kif tiftaħ ħalqek biex tipprova tkanta tistona stunar kbir, jew għandek xi leħen Anġeliku bħal Oliver. Il-ktib li għandi llum jismu Oliver u l-mużika fil-wiet, kitba ta' Klawdja Mikallef b'illustrazzjonijiet ta' Naomi Gatt, pubblikazzjoni ta' Farraxa. Oqgħodu bil-għaqal, Julian, inti l-kbir, ħuħsib ħuk. Dan kien l-aħħar kliem tal-papa ma wara r-rixtellu, hekk kif wassal lis-subin ir-razzett tan-nannu. Tieħux sibhom Simon! Qallu n-nannu fil-waqt li daħħal l-itfal il-ġewwa l-ġurnata tas-soltu. Julian qaleb għajnejh għall-kliem tal-papa. Dejjem hekk, irid jieħu ħsieb lil ħuħ. Xogħol żejjed, x'nervi jaqbduh. Minn mindu l-papa beda jaħdem nhar ta' Sibt ukoll, Oliver u Julian kienu jqattaw ġurnata hawn man-nannu Filip. Għal-kontrarju ta' Julian li jieħu gost jagħmel affarijiet differenti, Oliver jħossu aktar komdu fir-rutina normali. Għal-bidu li bdew jiġu, Oliver ma kienx ikun is-soltu tiegħu. Issa li dara jiġi r-razzett, Oliver joqgħod idur mal-annimali. Iħobb ikellimhom minn taħt l-ilsien. Għax Oliver taf ftit kliem, kultant imisshom bil-mod, jew joqgħod jagħtihom xi jieklu. Inkella kienu jkunu idur fil-vojt jew jimxi bil-qabża xi żewġ qamħiet f'idu u jkanta. U jkanta ta' kant mill-isbaħ. Kanta kull kwalità, ta' kull żmien u ta' ħafna kantanti differenti. Ma jaqafx ikanta. Isek radju, ġieli kkummenta Julian b'nofs daħqa. Iżda rrid jammetti li hu iż-żgħir kellu talent għall-mużika. Apparti li kun intunat, għall-kontrarju ta' Julian li kien jistona waħda u sew. Oliver lanqas kien jilħaq jisma' nota ta' mużika d-doq. Kien waqqaf widnejh u jisma' b'attenzjoni kbira. Imbagħad f'kemm illi ngħidlek tisimha muħammem il-melodija, jew saħansitra jkanta diska bil-lirika b'kollox. Għalkemm Julian toġbu l-mużika, l-iktar li jħobb jilgħab il-ballun, jagħmel manuvri bħal plejers tal-futbol famużi, iqabbes il-ballun b'saqaj jew jimmiraħ lejn xi kantuniera, daqs li kieku qed jiskurja f'xi lasta ġa stadium kbir. Go! Illum, bħal dejjem, Julian qatt jagħti daqqatit lin-nannu Filip fix-xogħol tar-razzett. Telqu lin-naċ u l-moss jimirħu fl-għalqa biex jieklu l-ħaxix u għadu jnatfulhom. Wara ħallew munzel silla dejn il-grada tad-debba. Aktar tard, Julian mar jittawal lill-Oliver biex jara li kollox sew. Hemm kien, dejn il tad-debba, kienet jara tiekol u kien qed ikanta. Kien qed jisma' sew, staqsa Julian. Oliver kien qed ikanta d-diska li semgħu dakinhar l-ewwel darba fil-karozza u huma ġejjin ir-razzett. Isimgħu x'diska ġdida ħarġet kemm sabiħa, kien qallhom il-papa aktar kmieni. Oliver insista li jerġgħu jisimgħu eżatt wara l-ispiċċat u l-papa semmaħħilhom għat-tieni darba. Dan kien biżżejjed biex Oliver tallima bl-amment. Hil, diġà tallima, bissem Julian. Ġej ħaniġbru l-bajt Oliver. Wiċħu iż-żgħir xel u għamillu sinjal ta' iva b'rasu. Flimkien telqu lejn il-gallinari. Din kienet xi ħaġa rari. Oliver u Julian ma tantx kienu jqattaw ħin flimkien. Julian kien għamel żmien jipprova jġiel lil Oliver jilgħab miegħu, iżda ma kinux jaqblu. Xin kien jiffittaħ ħafna u iż-żgħir kien jagħmel storbju sħiħ. B'hekk Julian kien waqaf jipprova. Għata qalbu. Emmu mal-ħaddiema tiegħi, kemm għandi għajnuna, iċċajta magħhom in-nannu. Waqt li Julian u n-nannu ġabru l-bajt fil-qfief bil-galbu, Oliver qatt jipprova jilgħab mat-tiġiġ u jersaq viċin. Imma bħal dejjem ma tantx irnexxielu, kienu irwirhom jiġru warahom. Aqta kemm kienu jqaqgħu iferfru ġwinħajhom u jippruvaw itiru. Povri tiġiġ! Qrib nofsinhar, in-nannu kien jasrihom il-larinġ u jippreparalhom kisra ħobs tal-Malti biż-żejt u t-tadam. Filwaqt li Julian u n-nannu kienu joħduha mħawra bit-ton taż-żejt, żebbuġ u kappar, Oliver kienu ħobba sempliċi. Imma kien jekolha bil-qalb. Mhux l-ewwel darba li ħa aktar minn biċċa waħda. Il-ħobs tan-nannu kien itjeb minn tal-papa. Illum ukoll, Oliver kien f'aptitu u kien 3 biċċiet. Allura taħsbu li Julian għamel sew li ma baqax jiffitta lil Oliver biex jilgħab miegħu. Wara kollox, aħna l-koll għandna karattri u interessi differenti. U tgħid ħaħsibu biżżejjed lil Oliver Julian, jew forsi veru ġralu xi ħaġa aktar l-qudiem fil-ktieb.
U il-mużika kif se tidħol aktar matul il-ktieb? Sempliċiment bil-kant ta' Oliver, jew forsi di settejn l-Oliver biex jesprimu ruħu titaħjar ukoll. Għal darba oħra,